5 persuni, 4 irġiel u mara ingħataw il-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet wara tresqu il-qorti il-ħadd filgħaxija akkużati biqtil involontarju ta' żagħżugħ Ġan Paul Sofija. L-akkużati huma Matthew Joseph Xkembri ta' 38 sena minn Birkirkara, Kert Buħaġar ta' 37 sena minn Naxxar, il-perit Adriana Zammit ta' 36 sena minn Ħażabbar, Milomir Jovicevic ta' 39 sena u Martu Diana ta' 39 sena wkoll it-tnejn jgħixu l-imsida u jiġbu mhux ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom. Dawn il-5 persuni ġew arrestati l-ġimgħa filgħaxija ftit sigħat wara li tħabbar li nagħlqet l-inkjesta maġisterjali dwar dan il-każ. Fawla numru 22 il-5 persuni kienu akkużati wkoll li kkażaw ġrieħi lil 5 irġiel waqt li kienu qegħdin jaħdmu f'din il-binja. Il-każ imur lura għat-3 ta' Ċembru li għadda meta iġġarfet binja fil-qasam industrijali ta' Kordin. Matthew Joseph Xkembri, wieħed mill-iżviluppaturi ta' din il-binja, ġie mixli wkoll li falsifika firma fuq l-avviż tal-bidu tal-proġett. Dan id-dokument irid jiġi ppreżentat lill-awtoritajiet qabel ma jkunu jistgħu jibdew ix-xogħlijiet. Il-perit Adriana Zammit ġiet mixlija wkoll li naqset milli twettaq xogħlijiet skont l-istandards waqt li Xkembri Buħaġar u l-kopja kienu mixlija wkoll f'diversi ksur tar-regoli tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Id-difiża talbet il-ħelsien mill-arrest tal-akkużati hekk kif intqal li x-xhieda diġà taw ix-xhieda tagħhom fl-inkjesta li nagħlqet mill-Maġistrat Marzjan Farrugia. Min-naħa tagħha l-prosekuzzjoni immexxija mill-ispetturi Paul Camilleri u Antonello Magri oġġezzjonaw din it-talba fejn intqal dwar il-gravità tal-akkuża li jlaħqu sa massimu ta' 10 snin ħabs. Il-Maġistrat tat il-ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet lil 5 akkużati hekk kif ix-xhieda diġà nstemet waqt l-inkjesta maġisterjali u l-akkużati ma ħarbux mill-pajjiż. 4 mill-akkużati ingħataw il-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 15,000 euro u granzja personali ta' 25,000 euro. Fost il-kundizzjonijiet hemm ukoll li ma jħallux il-pajjiż, ma jagħmlu l-ebda kuntatt max-xhieda u jiffirmaw fl-asta tal-pulizija. Dan filwaqt li l-mara li kienet qed tippreżenta lill-kumpanija trid tiffirma darbtejn fil-ġimgħa u ma tistax issifer.